Safe Holidays huma spezzjonijiet ġodda li qed isiru mill-Pulizija mis-sezzjoni ta' traffiku fit-toroq Maltin fix-xhur tas-sajf. Kif iġib l-isem ta' dawn l-ispezzjonijiet, il-Pulizija qed tassigura li l-passiġġiera ikunu siguri fil-vetturi fi triqithom lejn il-baħar. Huma qed jassiguraw li l-vetturi jkunu mobbija sew u mhux b'mod esaġerat, iżda fuq kollox qed ikunu għassa għal kull tip ta' kontravenzjoni oħra. Fil-fatt dawn l-ispezzjonijiet qed isiru wkoll fid-dawl tax-xemx f'postijiet strateġiċi li minnhom jgħaddi l-pubbliku biex imur ma' xtajtiet. Is-sibt filgħodu News bakkar fix-Xemxija fejn segwa mill-qrib operazzjoni mmexxija mill-Ispettur Nikolaj Sant li qal kif dawn l-ispezzjonijiet qed isiru b'kollaborazzjoni mal-Għaqda Pulizjeska Ewropea tat Traffiku it-Tipsol. Nies qed imorru għall-baħar jew sejna holidays għandhom it-tendenza jabbu l-vettur aktar milli suppost u dik taf tkun ta' periklu. Ġifieri t-tabbija mhux marbuta sew affarijiet fuq xkaffi ta' wara, fuq is-saqaf. Waħda mill-li qed nagħmlu llum hija li naraw li dawn il-vetturi jkunu magħmra kif suppost, secure kemm għalihom u kemm għal terza persuni. L-Ispettur Saliba qal li wieħed għandu jabbi l-karozza tiegħu bi ħsieb hekk kif huwa legali li wieħed jabbi oġġetti fuq is-sits tal-karozzi għax jista' jkun ta' periklu jekk iseħħ inċident. Element l-ewwel li jintela l-but, ġifieri kif jintela l-but anke ġol but għandu jintrabat ċertu harnesses ħalli ma jqgħodx jiġri l-emmulaw. Illum ċertu vetturi moderni għandhom ukoll compartments fejn jitlu bin-netting. Jekk imbagħad ħajabbi fuq is-saqaf, il-vettura tiġi ċertu roof rails u jkun hemm ċertu ħbula u harnesses li jkunu marbutin sewwa, ġifieri ma joqgħodx jiċċaqlaq l-emmulaw, tifhem? Sostna li ma' din il-kontravenzjoni magħrufa bħala overloading hemm ukoll multa x'titħallas, apparti li hemm konsegwenzi ħafna iżjed serji f'każ ta' inċident. Iva, jista' jkun ma tiġix koperta bil-polza tal-assikurazzjoni, waħda mill-policies tagħhom tkun li għandha ċertu kilograms li tista' tiflaħ il-vettura. Ġifieri inti tista' tiġi bl-assigurazzjoni wkoll. Waqt l-operazzjoni tas-sibt filgħodu il-Pulizija waqfu għad kbir ta' vetturi minħabba li l-passiġġiera rekbin fuq wara ma kinux lebsin iċ-ċinturin tas-sigurtà. L-Ispettur Saliba qal li ġieli sabu tfal mimdudin fuq is-sit ta' wara u dan hu ta' periklu enormi. Sfortunatament jista' jiġi inċident anke fatali. Millux kellna wkoll inċidenti rapportati li kieku kienu libsin is-seat belt seta' tiġi evitat inċident bħal dak. Konsegwenzi gravi jista' jtir it-tarbija jew it-tifel jew anke l-adult. L-Ispettur Saliba ratħar li l-uffiċjali kollha fis-sezzjoni ta' traffiku li minkejja x-xemx tiżreġ qed ikunu fit-toroq Maltin jaraw li l-pubbliku jivvjaġġa b'mod sigur. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.